Deputati nazzjonalisti ma jafux dwar il-proposta tagħhom, dik li dwar għal-kap nazzjonalista Alex Borch f'Ħarbija u li qalli tifranka iżjed taxxa lill-ġenituri minn dik bla preċedent li introduċa l-gvern mill-bidu ta' din is-sena. Kif żvelajna tnejn, il-kap nazzjonalista Alex Borch ma jafx kemm mit tax bracket fil-proposta tiegħu stess għal-ġenituri li jaħdmu f'pajjiżna u li awtomatikament tħalli barra 30,000 familja b'wilt wieħed. Diġà ħriġna proposti li kieku l-gvern implementhom kienu jkunu ħafna aħjar minn din. Ħriġna proposta tal-parent to tax bracket fejn b'din it-tax bracket ġdida kieku l-gvern implementa il-koppji Maltin u Awċin kien ikollhom 8,500 fil-but fuq it-tieni wilt. Id-deputata nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici qalet li offhands ma tafx kemm it-tax bracket ta' din il-proposta. Offhand ma nafhomx. Claudette Buttigieg ma weġbitna xejn. David Aġus għalinna biex nistednu fuq il-wan waqt il-BPFN Akadami għalinna li l-Partit Nazzjonalista se jnaqqas it-taxxi. Iżda bqajna xorta bla tweġiba dwar kemm it-tax bracket fil-proposta li qed jiftaħar biha il-kap nazzjonalista Alex Borch. Kap nazzjonalista qal li bit-tax bracket kif imħabbra mill-Partit Nazzjonalista ħajfrankaw il-familji iktar minn dik tal-gvern tafu tgħidu li x'inhuma t-tax brackets. Di għala l-ħadd li għadda. Tafu x'inhu ma t-tax brackets intom? Inżasik mistoqsija sempliċi fuq miżura tal-Partit Nazzjonalista. Stidinni għal-programm fuq il-1 niġi. Il-kap il-ħadd qal li bil-miżura ta' taxxa tal-Partit Nazzjonalista l-familji ħajgawdu aktar. Taf tgħidli x'inhu ma t-tax brackets? Nista' ngħidlek li l-Partit Nazzjonalista huwa partit li qed jagħmel proposti biex iva l-piżijiet ta' X'inhu ma t-tax brackets? biex il-piżijiet tat-taxxi jonqsu l-poplu Malti. Dan fil-waqt li Mario De Marco għallinna li madux kelli mal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista u għanna nistaqsu li Adrian Delija. Għal dal-budget ċorta ma kienx hemm. Iktar il-kellim tal-finanzi, la ħaġa kellek il-lejdin u wieġbek m'għandix dubju. Okay? Meta staqsejna lil Delija u insista li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista jridu jkunu sostanzjati. Il-Partit Nazzjonalista meta titkellem fuq kwalunkwe proposta li għandha x'taqsam mal-finanzi, ċertament irrid ikun hemm figuri li jissostanzjaw. Hemm daw il-figuri dik il-mistoqsija tiegħi. 100%, però X'inhi? però mhijiex xi ħaġa li twieġeb waħda